Natikom merħba għal programm Propjeta Malta anka grazzi tal-li ta' kull ġimgħa tingħaqdu magħna f'dan il-ħin biex propju flimkien inkunu qed niddiskutu policies differenti, issues, ta' kollu li għandu x'jaqsam fil-kostruzzjoni, fil-bini, fil-proprjetà, però fuq kollox dak li jinteressa liċ-ċittadin. Bi pjaċir nilqa' miegħi fl-istudju illum lis-Sur Paul Gawci li huwa għallim u konsulent tal-ippjanar. Is-suġġett tal-lum ser ikun Skyline Policy. Forsi hemm min ġieli sema biha, hemm min jaf x'inhi u hemm min forsi qatt ma sema biha u forsi ma jafx eżatt għal x'qed nirreferu. Illum dan se jkun is-suġġett interessanti fil-programm tagħna. Allura minnu fih fil-waqt li nilqak fil-programm Sur Gawci se nħalli f'idejk biex tispjegalna x'infissru meta ngħidu Skyline Policy. Bażikament hija policy li normalment issiba fi pjanijiet kbar biex ngħidlek li jkunu ikopru belt fiha. U fihom ikun hemm kapitlu jew section illi tħares il-mod kif min ikun qed jippjana jixtieq jara l-skyline ta' belt tiżviluppa u fejn tista' tasal. F'ċertu każijiet jistgħu jiddeċiedu ħalluha tiżviluppa kif trid biex ngħidlek, f'każijiet oħra jippruvaw jirregolawha biex joħorġu effett li jkunu jixtiequ joħorġu. Naħseb forsi speċjalment fi bliet kbar biex ma mmorrux il-bod biex tifhmuni meta kien hemm Twin Towers. L-Amerika daw kienu parti mill-Skyline, illum m'għadhomx hemm, ma kienu sinonimi magħha ma dik il-belt simboli. Mort għaliha biex imur għal xi ħaġa kbira biex jifhmuni mill-ewwel. Issa ħanaraw ukoll anke f'liema parti għax forsi jista' jkollok każijiet fejn ma tkunx isek pjanar li se tiżviluppa hekk belt, pereżempju b'tali mod u mbagħad f'daqqa waħda jibda jsir żviluppiha, allura dan l-skyline ħajibda jinbidel. Qabel xejn minn ħin għal ħin se jkollna wkoll kummenti u interventi ma' intervista li għamilna lil Sandro Ketkuti li huwa il-President tal-Malta Developers Association. Infatti ħanibda minnu fih anke biex nieħu l-ewwel kumment tiegħu dwar l-Skyline Policy. Sa ċertu punt għandna Skyline Policy, ġifri fej hemm l-erja urban illi kullimkien iddiżinjat biex ikun 4+1, meta jinbena kullimkien l-istess, it-toroq kollha jkunu l-istess, dik hija sa ċertu punt Skyline Policy. Fl-erja fil-Village Course hemm ukoll indirettament Skyline Policy nużawha. Jista' jkun illi ikonna bżonn Skyline Policy għal-tall building għadna fil-bidu ta' revoluzzjoni lej tall building f'ċertu nħawi u bħal mamlu Singapore u bħal mamlu Hong Kong. Teżisti Skyline Policy biex wieħed ikun qiegħed jippjana kif se jiġu daw it-tall buildings. Sandro Ketkuti qed jgħid li għandna Skyline Policy. Hemm Skyline Policy u anke kif tħares lejn l-aspett ta' kostruzzjoni. M'għandniex dokument li jgħid Skyline Policy. U però hemm. Ġifieri għandna policies li l-hom hemm ħafna li jipproteġu ċertu skylines bħal dik tal-Imdina u Forti Xambre, dawk qegħdin hemmhekk u jipproteġuha minn xi affarijiet li jistgħu jtelfu veduti tagħhom. Dik waħda. Mbagħad għandek oħrajn kif qed qal tajjeb ħafna Sandro, illi jissettjaw l-għoli tal-bini f'ċertu areas u dawn insibhom fil-pjanijiet lokali u fil-pjanijiet oħra. Mbagħad għandna wkoll policies oħra li qegħdin f'dawk li jissejħu Planning and Design Guidelines li jirregolaw x'jirid isir fuq il-bjut. Aħna Malta għandna problema, mhux il-binjoli biss, għandna s-soqfa ċatti. U fis-soqfa ċatti kulħadd iwaddab l-imbarazz kollu tista' tara anke fil-istampa ta' warajk. Fil-bidu kienu l-aerials tat-television, l-antenne, u mbagħad wara ġew it-tankijiet tal-ilma, issa għandna s-solar panels. Issa dak hemm regolamentazzjoni fuqha, però sfortunatament ħadd ma jagħti kasom, jew ftit nies jagħtu kasom. U għal dik waħda mill-problemi li għandna u Malta għandna l-issue tal-enforcement. Ġifieri għandna tipi differenti ta' policies li jinsabu f'dokumenti differenti. Li ma jiffukawx biss jekk qed tifhmek tajjeb fuq bini. Imma anke x'tagħmel jista' jkun jimmantellax solar imma nimla kullum kien panelli. Issa dik problema li jkollok f'kull pajjiż jew belt fejn is-soqfa huma ċatti u mhux kif jaf kulħadd fil-pajjiżi tan-nord ikunu hekk għax dawk ovvjament l-imbarazz jitfa' fletik.
Aħna mbagħad se nitfa' fuq il-bejt. Issa x'jiġri meta jkun hemm da sitwazzjonijiet? Fil-fatt qegħdin anke naraw ir-ritratt fl-istudio biex tfhemuna anke biex nifhmu aħjar anke meta ngħidu x'nirreferu għal Skyline Policy. Dawk huwa li nkun qegħdin naraw li jekk tkun qed tillendja b'ajruplan ħatara, jekk tkun għaddej ħatara, jiġifieri dawk dik il-veduta tiegħek. Li ġara biex naqbad mal-eżempju tal-panelli li malli jiġu introdotti ma timmaġinax li se jkun hemm mbagħad ħajeħlu ma' struttura, mbagħad tirrealizza li tant qisu sa kulħadd għandu, kulħadd waħal mal-istruttura kif rid u kif xtaq. Li se tinkerħu kullum kien. Allura, biex ma naqbax fuq il-panelli ovvjament mhux is-suġġett tagħna, fejn tidħol l-Skyline Policy? Le, dik parta mill-Skyline. Imma x'se nagħmlu issa, pereżempju, da jekk hemm post u ingħataw is-sulari 4+1, issa ma nistgħux daqqa waħda ngħidu le mela daqshekk mela jien bnejt 4+1, inti toqgħod bib miegħi ma tistax. Dik dejjem problema, dawk huma issues kontroversjali. Inti pereżempju urejt l-Skyline ta' Londra. Dik kontroversjali immens. Għaliex minnaħa għandek il-gvernijiet li ġej minn Margaret Thatcher l-iktar il-fuq li jixtaqu jaraw l-Londra ċentru kummerċjali globali, kważi tkun il-kapitali globali ta' ċentri finanzjari. U normalment il-towers huma assoċjati ma' ċentri finanzjari, allura dejjem għalaw clashes kontinwi. Malta kellna l-każ bħal Porto Marzo wkoll kien ġara l-istess fil-bidu tad-disejnijiet. Il-biċċa xogħol li għadi li teknikament il-gvern għandu l-poter ibiddel policy ġifieri illum jgħid 4+1 jew 3+1 or whatever, u għada jgħidlek li għetu, jew viċeversa. Pero il-riskju politiku qiegħed hemmhekk, ġifieri l-ippjanar għalhekk huwa diffiċli u diffiċli ħafna. Għaliex l-ewwel nett kemm fil-politika u fil-business min jagħmel id-deċiżjonijiet jafu li kull deċiżjoni li jagħmlu se toġob il-Ċiniż u Ċiniż mhux se toġobhom. Dejjem dik il-problema u kontinwament iridu jimxu dit-tightrope nies li il-politiċi, nies fil-business, eċċetera. U fl-ippjanar hija waħda minnhom. U l-iktar li u kontroversjali fl-ippjanar għaliex li jsir jidher jekk inti fil-business għafix prodott li ma ntoġobx. Ġbittu l-barra ħadd jekk inti fil-bliet tagħmel xi ħaġa dana edem u sebqaw jarawa. Però dis-sed huwa diffikultà oħra illi fejtħol binjoli, speċjalment li instinctively għaw ħafna nies huma kontra il-binjoli. U hija ġejja minn li bibliċi l-famuż storja ta' Babel, and so on and so forth, għax ċertu nies jaraw bħala simbolu tal-arroganza ta' min għandu l-poter. Però mbagħad ġaraw wkoll x'daqqiet u anke Malta għaddejna minnha. Pereżempju Eiffel Tower ma riduħx il-Pariġini. U ikkwitawhom biex ngħidlek għalhom da se jkun temporanju għaw exhibition u issa ma tneħħulhomx il-fejn. Aħna ma ġara l-istess. Il-famuża koppla li jekk mhux se jeżballet nara minn hawn tal-Karmelitani, dik kien hemm ħafna nies kontrija fis-60s, ħafna. Però issa kull ritratt tal-belt li tara minn basa xed jgħiduh jġibuha dik il-koppla, ma jgħidux għandek Skyline oħra. Ġifieri qed tgħid li jkun hemm binijiet li forsi mbagħad biżmien jindraw? Tista' tiġri dika, tista' tiġri. Hemm issues oħra li rridu nħarsu lejhom, ġieli tkellimnija dwar residenzjali, ġifieri fejn se joqogħdu n-nies. Irid kulħadd ikollu fejn joqgħod. Kontra kemm int kontra l-binijiet kbar, jekk m'hemmx fejn tifrex tol li trid. Ġifieri dik diskużejnija wkoll. Però kif se jinħoloq dal-bilanċ li pereżempju mhux jien għandi dar xkejkna u ħdejja hemm 7 sulari? Il-bilanċ bażikament huwa billi tagħmel dak li jsejjaħ urban design li jkun ta' ċertu kwalità. Issa aħna u Malta kellna tendenza li anke f'pajjiżi oħra ġrat li meta bdej l-iżvilupp ta' fint l-ewwel ma kien hemm ftit żvilupp mbagħad fis-60s bdejna u daħlet il-kultura xi ħadd jixtri biċ-ċart jaqsam ma' fi plots u jbiħħa plot u bqajna b'dik l-idea aħna dejjem naħdmu bil-plots. U la jimportanna li namlu xi ħaġa ġdida bħal kif saret Santa Lucia li kollha ċentru, eċetera. U sfortunatament għalkemm għandna sistema tal-ippjanar, ċertu affarijiet li dejjem għamilnihom bqajna nagħmluhom. Ġarejnihom magħna. U kif kont qed ngħid qabel, diffiċli ħafna li tieħu deċiżjonijiet għax kull deċiżjoni li tieħu se toħġob, se tolqot ċertu nies tajjeb, u mbagħad għandek il-problemi l-oħra tat-traffiku. Bini għal ħafna bħat towers, joħolqu dik iż-żeħ il-microclimate, joħolqu rieħ li qabel qatt ma kienu jesperjenzaw mu jistgħu weġġaw in-nies fihom. U ġifieri m'hemmx
formula li m'hemmx formula. Le, m'hemmx imkien. Sfortunatament hawn ħafna nies li jaħsbu l-pjanar għalli nies fil-pjanar għandna xi bagalja ħafna formuli u napplikaw mal kull problema. Dawk mhux vera. Li għandek huma issues reali, jkollok nies u interessi li ma jaqblux, jaqblu, eccetera, u tkun trid tara x'se tipproponi biex b'xi mod jew ieħor toħroġ xi ħaġa li taħdem. Ġifieri m'hemmx soluzzjoni ideali, dak il-punt li rrid. Għadna ma missejniex ukoll mal-lokalitajiet jekk għandux ikun hemm xi restrizzjonijiet jew policies dwar binjoli forsi f'ċertu lokalitajiet. Diġà, ħanaraw il-kumment ta' Sandro eżatti wara dak tkun tista' anke tgħidli x'qed isir diġà ta' Sandro Ketkuti. Dik hija l-Skyline Policy fil-fatt li jkun hemm restrizzjoni mhux tolli kemm trid. Tippjana u mbagħad ikun hemm policy biex għalkemm ikun tall building ikunu qegħdin ippostjati sa ċertu punt li ċertu views jibqgħu. Pereżempju kif tara il-belt minn Tinje u minn Taslima. Jiġifieri dik il-view b'dik il-policy tkun taf tistabbilixxi il-veduta li tara minn Taslima il-belt Valletta pereżempju. Diġà hemm, fatt inti, jekk ma tipproteġix ċertu postijiet. Issa fil-fatt għandna, dik għandna. Ġifieri id-dokument li ħaġ fit-2014 fuq il-floor area ratio u l-applikazzjoni tagħha jindikalek fejn jista' jsir binjoli u fejn ma jistax. Per conservation areas le, għawdex le. U identifika mela 7 postijiet fejn jistgħu jsiru u hemmhekk biss jistgħu tiġi applikata il-policy tal-FAR. Ġifieri Florida ratio. Ġifieri pereżempju bħalissa għawdex qisu protett ma tistax tagħmel binjoli. Okej. Skont il-policy. Ġifieri diġà hemm u jgħidlek fejn hemm il conservation areas fejn hemm veduti ta' ċertu importanza. Quddiem fejn hemm il-vilel, quddiem u jekk hemm mera tal-vilel ma tistax tagħmel binjoli eżattament qudiemha jew ġo fiha. And so on, ġifieri hemm plus hekk u mbagħad hemm proċeduri fiha illi jgħinu lil min se jiddeċidi, pereżempju tagħmel fotomontaġġ studi eżatt kif se jidher il-bini minn qabel. U ġifieri hemm il-biċċa xogħol hija di illi ma jistax ikollok policy fissa. Ġifieri dik waħda mill-affarijiet li fil-planning dejjem dan, ġifieri hemm min qed jaħseb illi l-pjan huwa xi ħaġa proġett u hemm iffriżat u tisir hekk għal dejjem. Fil-fatt mhux hekk. Fil-fatt ħafna barra minn Malta l-pjanijiet wara 5 snin jinbidlu. Aħna ndumu bihom u anki aħna fil-liġi Maltija min jiddeċiedi għandu ċertu diskrezzjoni illi anke jista' ma japprovax xi ħaġa li qiegħda fi pjan jekk l-indikazzjoni tikunu juruk li se jkun hemm ċertu problemi. Però mhux dejjem inħobbu nużawhom. Id-diskrezzjoni ħafna nies jibżgħu jużawha. Però jekk tara l-Skyline Policy fiha trid tagħmel social impact assessment, l-affarijiet iridu jkunu studjati. Okay. Nixtieq anke nesploraw għana iktar wara li nidħlu lura minn din il-pawsa qasira il-kustjoni anke tal-urban conservation areas, il-policy x'jgħidu, ħanieqfu ippermettili nieqfu għal pawsa qasira kif nidħlu lura anke nkomplu niddiskutu dan is-suġġett flimkien mas-Sur Paul Gawci. Kunu magħna dal-waqt. Lura fil-programm Propjeta Malta nfakkarkom li tiddiskutu s-suġġett tal-Skyline Policy flimkien mas-Sur Paul Gawci. Qabel il-pawsa konna din nitkellmu dwar Skyline Policy għall areas u mhux oħra, pereżempju urban conservation areas opposti ma' pereżempju postijiet rurali oħra. Diġà hemm kif anka diskutejt inti magħna, imma ser ikun hemm aktar żvilupp se nimxu magħhom dawn jinbidlu minn żmien għal żmien kif taħdem? Jien fl-opinjoni tiegħi il-pjanijiet lokali pereżempju għandhom bżonn jinbidlu waħda sew. Minħabba jekk xejn żiedet il-popolazzjoni. Il-popolazzjoni qed tilħaq il-9 miljun issa fejn qabel kienet tkun 350,000. Dak definitively jridu nirreveduhom. Issa il-biċċa xogħol għadi għax imbagħad hemm l-issues, pereżempju meta ħaġet il-famuża 4+1. Dik saret deċiżjoni f'daqqa mingħajr l-ebda studju qabel kif se jiġu affettwati. Hemm ċertu postijiet tal-urban conservation area mitfuna f'baħar ta' binjoli. Hemm ċertu postijiet tal-hom, ġifieri laqas tkun taf li hemm urban conservation area tinduna għax tara l-Knisja.
Issa bil-mod il-mod jekk se nibqgħu nollew sewwa knisja mhux se tibqa' tiddomina l-landscape. Però mbagħad kif jgħidu ħafna il-landscape jew għax normalment jgħidulhom landscape plan. Daw ma tiżufrax il-kelma Skyline. Tuża jekk tara pjanijiet barranin f'ħafna pajjiżi. Min jgħid Skyline u min jgħid il-landscape. Il-landscape u l-Skyline tirrifletti iż-żminijiet. Ġifieri kien hemm żmien meta l-Knisja fl-Ewropa kienet l-iktar institution b'saħħitha għala tara knejjes jiddominaw. Postijiet oħra tara l-kastell jiddomina. Jibqgħu l-istess. Ġifieri issa billi kif qed qabel it-torrijiet huma assoċjati ħafna ma' financial centers. Qed jiddominaw. L-ekonomija, għandek l-ixxu tal-Londra, ġifieri li wrejt. Però kull belt. Infatti ħafna nies hawn minn ġej il-Malta li Malta ġejna beltu issa. Dikka kienet that's another issue għax bqajna nifirxu. Hija problema li Isek qed tara bħala kollha. Però il-biċċa xogħol di aħna u Malta ndumu wis biex niddeċiedu, sfortunatament. L-ixxu li naqdu l-bliet ilna nitkellmu fuqha mill-ħamsinijiet. Jinsib dokumenti fil-1955 illi kienu qed jiġbdu l-attenzjoni tal-Prim Ministru tal-ġurnata illi irid tifirxa. Issa dak iż-żmien Malta 4.5% biss kienet mibnija, issa 33%. Immaġina x'differenza. Ġifieri dak iż-żmien kienu ġat jinkwitaw fuq għadina, però dejjem inkalklu qatt ma niddeċiedu. Jista' jkun li qegħdin friskju anke din saturation point? Dik ta' saturation point diffiċli biex tkejjilha, fis-sens illi għaw min jgħidlek illi għandu kollok il-kunċett tal-carrying capacity. Tara fejn se tasal l-infrastruttura jew sistema ekonomika. Però għaw min jgħidlek le għax dik ma tistax tistabbilixxi għax tiddependa ħafna fuq kemm għandek pjanijiet tajbin, sistemi ta' management għandek tajjeb, l-infrastruttura kemm hija effiċjenti, it-teknoloġija li tuża. Dak huwa suġġett li huwa debated ħafna. Minnu favur, minn mhuwiex, u minn jgħidlek xi ħaġa between. Ġieli ddiskutejna wkoll jekk se nibqgħu niżviluppaw dan il-mod. Iva, dik oħra. Però dak again għandek ħafna fatturi. Ħadd ma jaqra l-futur. Il-futur qatt ma taqra. Pereżempju ċertament l-esplużjoni li kellna dal-aħħar snin l-ebda għalhekk fl-Ewropa f'ħafna pajjiżi l-pjanijiet lokali wara 5 snin jiġu mibdulin. Għaliex taġġornhom għat-tibdiliet qawwija li għaddin minnhom ċertu bliet jenna fil-kampanja ma jinbidlux fl-areas rurali, ma fl-areas speċjalment fejn ikun hemm ħafna attività ekonomika, il-bidla hija xi ħaġa ta' kuljum. It's a way of life li l-affarijiet jinbidlu. Ħanaraw x'jaħseb Sandro Ketkuti dwar il-kwistjoni ta' saturation point li ġieli anke ddiskutejna f'dan il-programm. Jiena nara li jkun hemm li nilħu l-pik diġà ġifieri jistabbilixxa ruħu x-xogħol u ħafna mill-applikazzjonijiet illi hemm il-permess fuqhom għadhom ma bdewx. Ġifieri ma jfissirx ara kemm konna qegħdin nitkellmu fuq tall buildings, semmejna numru kbir ta' torrijiet u ta' proġetti kbar, sissa ftit li xejn bdew, ġifieri mhux billi jkun hemm l-applikazzjonijiet u mhux billi jkun hemm il-permessi, jekk ma jkunx hemm il-beħ, jekk ma jkunx hemm id-domanda, l-entrepreneur ma tantx ħajħu sogru jekk ma jbiex u ma jkollux moħħu mistrieħ li għandu l-beħ tal-proprjetà tiegħu. Ekku. Dak tat-fattura, dak is-suq kif jaħdem. Waħda, għandek il-limitazzjoni tal-infrastruttura u għandek kemm in-nies lesti jaċċettaw, ġifieri li jgħixu f'ċertu affarijiet, issemma Hong Kong u Singapore qabel. Però jekk tara fejn joqogħdu the average person f'Hong Kong, tgħid il-Malti pereżempju lest joqgħod f'dak it-tip ta' appartamenti. Ġifieri hemm l-aspett kulturali. Is-suq kif jaħdem, il-mentalità tan-nies kemm jaċċettaw, żgur. Qed inħarsu taħseb li jista' jkun għax kif qed ngħidu l-popolazzjoni li n-nies qed jiżdiedu, in-nies irridu fejn joqogħdu, taħseb li tinħarsu lejn futur ta' Malta hemm li torrijiet, skyscrapers, jew għandna xi alternattiva oħra fuq kollox? Mhux kulħadd qed iħares bl-istess mod, ġifieri kulħadd ħafna nies qed huma ansjużi, fost affarijiet oħra x'jista' jkun li jekk kollok bini ħdejk li huwa jista' affettwa anke l-valur tal-proprjetà. U billi l-valur tal-proprjetà qed jola, n-nies huma aktar attenti, forsi qabel fejn ħaġa kienu jgħalqu għajnejhom għaliha, issa mhux jgħalqu għajnejhom għaliha. Hemm imbagħad il-mod kif jgħixu, l-kwalità tal-ambjent li jgħixu fih,
Spiċċa żmien fejn it-tfal ta' fiżlina pereżempju jilagħbu fit-toroq, dak spiċċa, ġifieri qed jaraw dawn u jkunu ansużi. Min-naħa l-oħra hemm il-futur ekonomiku, ġifieri aħna bħala pajjiż bħalissa f'ħafna pajjiżi fl-Ewropa, l-argument qed ikun li l-ekonomiji jridu jikbru biex ikun hawn il-flus, għax għandna waħda mill-affarijiet għandna t-time bomb tal-pensjonijiet, illi dik hija waħda mill-issues il-kbar illi qed timbotta ħafna pajjiżi biex imorru for economic growth. U xogħod minnhom mbagħad ma jħarrux biżżejjed lejn l-implikazzjonijiet soċjali u ambjentali tagħhom, l-importanti li tikber l-ekonomija kabbar. Però din mhux problema tagħna biss, dinha problema ta' pajjiżi li qed jiffaċċjaw l-issues ta' aging population bħal l-Italja, il-Ġermanja, l-Renju Unit, kullim kien qiegħda din il-ħaġa. Sissa għadu ħadd ma ħareġ with the magic solution u naħseb li qatt se jkollna. Bażikament dawn huma issues li rridu nitalmu ngħixu magħhom u naraw kif as we go along insolvu l-problemi bl-aħjar mod possibbli f'dak il-ċirkostanzi. Eżatt, u l-isfida tagħna tibqa' li aħna żgħar. Ġifieri għandna economic growth tajba komparata wkoll kemm pajjiż. Imma aħna fiċċa kontana, ġifieri. Density populated, żgħar mhux dika ma tgħinx. Għandna density ta' population għolja immens, l-ogħla waħda fl-Ewropa. Ekku, naħseb dika ovvjament. Dik tagħmel affarijiet iktar diffiċli. Biex nibdew anke nikkonkludu ftit il-programm tal-lum, jekk ikolli ngħidlek x'taħseb li għandhom ikunu l-aktar affarijiet importanti li għandha tkopri Skyline Policy? Dika hija personali fis-sens li jiena għalija l-importanti jiena darrejt li l-nifsi ma ngħidx di toġobni u dik għale fis-sens li ħabba x-xogħol li nagħmel u anke li tgħallem l-istudenti hemm elementi suġġettivi ħafna. U żrajt ninġibet naqra lura u nipprova ma jfissirx li nexxieli nifhem x'nies differenti jgħidu. Għala soluzzjoni ideali m'għandix x'noffri. Però li hemm huwa li jien naħseb li fil-policies li għandna s'issa hemm ċertu kriterji u ċertu affarijiet li hemm bżonn isiru jittieħdu bis-serjetà. Li għandna bżonn neħduhom bis-serjetà issa. Jien ma naħsibx li għandna bżonn Skyline Policy per se. Għandna dokumenti forsi joħroġ id-dokument li jaqgħad kollox, kemm il-problemi tal-flat roof, kemm l-skylines tradizzjonali kif se jkun aġġornat ukoll. U li jkun aġġornat, però hemm ċertu affarijiet li hemm bżonn isiru mhux isir social impact assessment u ma nagħtux kasu. Asfortunatament l-approach ta' ċertu istituzzjonijiet biex ma nfeżu hija burokratika, biċċa karta lesta, iwa, bum, mexxi u nkomplu għaddejjin. Imbagħad dik il-biċċa karta jista' jkollha xi affarijiet miktubin fiha li jkollhom ċertu implikazzjonijiet. U jien ma naħsibx dik qed issir biżżejjed. U naħseb li jiġu applikati wkoll imminenti. Għax ġieli sa ma ssir il-policy u sa ma tiġi applikata, terġa' jkun hemm bidla. Dika problema li ppjanar modern l-ewwel liġi tal-ippjanar ħarġet fil-1909 l-Ingilterra fir-Renju Unit. U mill-ewwel bdew ħassu għad il-problema illi sakemm tagħmel pjan by the time li jkun nes kun ħafna minnu skadut. Għax tant qed ikun l-iżvilupp huwa tant huwa maġġel. Naħseb nafx hemm bżonn iktar nisa xejdu nisa doers iktar. Jista' jkun ukoll. Li hemm huwa li l-liġijiet qed jiġu diżinjati biex iħallu ċertu lokal flessibilità kif qed ngħid qabel. Min jiddeċiedi fil-każ tagħna bħal Planning Board jew l-Environment and Planning Commission, dawk suppost il-liġi tihom l-ispazju fejn ma jimxux eżatt da. Però ovvjament ikunu dibbażhom fuq studji oħra, eċetera. Però fl-opinjoni tiegħi ma naħsibx li qed nagħmluhom tajjeb. Kif tajt, x'daqqit ara hawn min jargumenta li nistaħbaw wara l-policies. U vera, għax inti ma tistax tiġġustifika, aħna dik li tagħmilha differenti mill-qrati, mill-avukati, l-nies fil-planning. L-avukati ġejdok il-liġi tgħidlek għat-tajjeb u għal-ħażin. Fil-planning dak l-argument mhux aċċettat. Id-deċiżjoni għandha tkun tajba jekk il-policy ma tikx il-lok ara se tagħmel biex toħroġ deċiżjoni tajba. Dik aħna u Malta ma tellimniex nifhmha. Vera, punt interessanti dan. Nixtieq anke nagħlqu billi naraw l-MDA x'qed tipproponi u nieħdu anke l-aħħar kumment ta' Sandro Ketkuti. Aħna dejjem tajna l-kontribut tagħna f'kull tip ta' policy, però din il-policy tkun magħmula minn planner. Min studja l-perit u baqa' jistudja l-planning. Jiġifieri hawn Malta għandna bżonn
desperately forward planning li dejjem kellna nuqqas fiha. Il-planner huwa il-persuna adattati li jagħmel dat tip ta' policies. Aħna nistgħu nippruvaw nissuġġerixxu jew nagħtu opinjoni jew nirrakkomandaw jekk hux vijabbli jew le dak it-tip ta' policy, imma l-bqija mhux aħna niddeċiedu. Grazzi il-President tal-Malta Developers Association, Sandro Ketkuti, anka tal-interventi tiegħu. Grazzi wkoll is-Sur Paul Gawci li kien magħna fil-programm tal-lum. Diskutejna l-Skyline Policy, nfakkarkom tistgħu issegwu dal-programm fir-repetizzjonijiet tiegħu jew nkella anke fuq il-paġna tal-Malta Developers Association. Jekk tixtiequ tagħmlu kuntatt magħna info@mda.com.mt. Jiena nżomm appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Isselmilkom.